Inawgurata l-ewwel birrerija f'Għawdex. B'investiment ta' €1,000,000, il-familja D'Imperio fetħu Delord Chambray Brewery fix-Xewkija. Apparti investiment fl-ekonomija, din il-birrerija se toffri numru ta' opportunitajiet lil Gżira Awċija f'diversi oqsma. Fosthom il-ħolqien tal-postijiet tax-xogħol, aktar investiment fl-agrikoltura Awċija kif ukoll attrazzjoni turistika ġdida. Il-birrerija f'Forti Chambray hija armata b'tagħmir state of the art u se tkun qed tipproduċi 3 birer lokali ġodda bl-isem ta' Blue Lagoon, Golden Bay u San Blas. Samuele D'Imperio, direttur maniġerjali ta' Lord Chambray Limited, fisser kif l-ewwel żjara tal-familja tiegħu f'Għawdex tmur lura 25 sena. Wara diversi żjarat fil-gżira ta' Tliet Għoljiet, u familtu ddeċidew li jixtru residenza fiż-żona. Kien hemm li ħassew li setgħu jaqsmu l-passjoni tagħhom għall-birra mal-Maltin u l-Awċin. Waqt l-inawgurazzjoni l-Ministru Anton Refalo saħaq li l-ftuħ tal-kumpanija hija xhieda li l-impenn li wera l-Gvern għat-tkabbir ekonomiku fil-Gżira Awċija qed iħalli l-frott mixtieq. Refalo sostna li l-antija huwa li Għawdex ma tiddependix biss fuq l-aspett turistiku, iżda ssir ukoll post ideali għall-investiment.